Għal sena oħra, il-bibien tal-Kurja tal-Arċisqof fil-Florjana se jkunu miftuħa għall-ikla tal-miliet li torganizza Caritas Malta. Għal-kemp kollox, il-Caritas se tkun qed tagħti 1000 ikla fjum il-miliet li inkludu l-ikliet li se jingħataw fil-Kurja. Din l-inizjattiva bdiet issir fl-2015 bl-iskop tagħha jkun li tilqa' lil dawk li jew m'għandhomx ma' min qattaw jum il-miliet u allura l-min ibati s-solitudni jew min m'għandux biżżejjed flus biex jiekol fjum il-miliet. Din is-sena f'dan il-jum qed ikun imbassar li jattendu l fuq minn 500 persuna għall-ikla tal-miliet fil-Kurja, 300 ikla se jitqasmu fi djar, filwaqt li 200 persuna oħra se jirċievu ikla u kif ukoll rigal xkejken. Għal dawn tal-aħħar il-parroċċi rispettivi se jkunu qed jagħtu l-kontribut tagħhom. Net News itkellem Marika Kassar li spjegatilna se jkun hemm differenti din is-sena. Fil-fatt inna waqfin sentejn ma ssir dil-ikla fil-Kurja tal-Arċisqof, kellna nuqqas minħabba l-Covid, allura f'dawk is-sentej xorta aħna morna n-nies dirett kellimna magħhom ħadnilhom l-ikel u dis-sena se tkun speċjali għax fil-waqt li stidilna li se serġa' ssir fil-Kurja, imma wkoll dawk li għal xi raġuni ma jistgħux jiċċaqalqu mid-dar xorta se mmorru għandhom, xorta se nitkellmu magħhom, se naħdulhom xi rigali, allura hija speċjali għax fil-waqt li se nkunu hawnhekk fil-Kurja ser inkunu wkoll qed imorru għand dawk fid-djar li jinsabu verament waħedhom. Julian Samute fisem il-Fondazzjoni Alfred Mizzi fisrinna kif din il-fondazzjoni tgħin billi tipprovdi l-ikel u t-tisjir f'dan il-jum speċjali. Preparamenti ifhem l-ikel ovvjament. Dis-sena l-menù se jkonsisti b'imqarrun il-forn u mbagħad hemm il-dundjan bil-patata u l-ħelu. Bil-patata u l-ħaxix u mbagħad ovvjament il-ħelu wara. Mhix ċajta illi inti f'post fejn mhux armat biex ngħidlek biex iservi 550 f'daqqa isur dal-affarijiet kollha, però blajnuna tafna nies u brieda soda jirnexxielna. U nista' nissagurakom anke min jiġi hawnhekk illi li kelli se jeklu daqs laqwa ristorant, nista' ngħidilkom, jiġifieri ma jkun inqos xejn. Net News kellu wkoll opportunità jara l-bosta volontiera jaħdmu jarmaw l-imwejja tal-ħadd li ġej. Tkellimna ma' Cynthia Formosa li din is-sena se tkun tqatta jum il-miliet tgħin biex din l-ikla tkun waħda suċċess. Jiena l-volontarjat dejjem kien joġobni, dejjem kont nara din l-ikla ssir fuq it-television u lill-familja dejjem kont ngħidilhom xi darba kemm nixtieq vera mmur. U dis-sena I plugged up courage u tbatt email u irrispondowni li qalu li nista' mmur għall-laqgħa u ġejt magħżula bħala waħda mill-volontiera biex ngħin għal din l-ikla u ġessa bih ħafna fjum il-miliet. Din l-ikla fjum il-miliet issir ukoll grazzi għal bost entitajiet fosthom l-uffiċċju tal-President li jgħin sabiex tingħata id-deżerta waqt l-ikla.